Is-sieħba tal-ex kap Simon Busuttil komplit bl-attakki insolenti u dispreġjattivi tagħha wara attakk sfrenat appoġġjat minn Simon Busuttil u l-Oppożizzjoni fuq is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gawxi. Din id-darba kienet il-Furjana, il-Furjaniżi u l-Ministru tal-Ambjent Aaron Farrugia li spiċċaw fil-mira tagħha. F'kitba tagħha fuq it-Times, Kristina Ketkuti politiċizzat proġett ambjentali propost għal triq Sant'Anna fil-Belt tal-Furjana. Brabta ma' dan il-proġett Ketkuti attakkat lill-Ministru Aaron Farrugia hekk kif iddeskrivietu bħala Ministru bla sinsla u li lagħba tal-ambjentalist. Qablitu wkoll ma' far il-ġebel Amerikan li huwa speċi ta' annimal gerrimi bl-Ingliż magħruf bħala rodent. Intant il-Furjana, Kristina Ketkuti insulentata wkoll u b'mod sarkastiku qablita ma' triq prinċipali ta' Champs-Élysées li ta' kuljum tkun mimlija karozzi u kummerġ bl-ammont ta' turisti li tiġbed lejha. Brabta ma' dan l-attakk kienu bosta li reaġixxew fosthom il-Ministru Aaron Farrugia nnifsu hekk kif sostna li huwa m'għandux bżonn il-pariri tipiċi ta' Kristina Ketkuti u li waslu aktar minn xahar tard. Brabta ma' dan il-proġett propost qal li l-investigazzjonijiet ġeotekniċi jinsabu għaddejjin. Irreġixxiet ukoll is-Sindku tal-Furjana Davina Sammuthili hekk kif sostniet li dan il-proġett mhux wieħed li kemm taqbad u tħawwel siġra f'nofs ta' triq kif kien jagħmel l-istess sieħeb ta' Kristina Ketkuti Simon Busuttil u l-eks Ministru George Pulicino. Qalet ukoll li taħt tmexxija ta' Gvern Laburista u Kunsill Lokali mmexxija minn Sindku Laburista fil-Furjana saru ħafna proġetti importanti li jvarjaw minn toroq residenzjali sa proġetti ta' tisbieħ u rinnovar f'diversi ġonna. Djonja Borġ mill-Partit Nazzjonalista u li huwa mill-Furjana ikkundanna wkoll il-kummenti dispreġjattivi ta' Ketkuti hekk kif sostna li dawn niweġġaw. Qal il-kummenti kienu inġusti u li juru nuqqas tarfien bażiku tal-istorja tal-Furjana. Stedina wkoll għal-lecture dwar l-istorja tal-Furjana. Jekk xejn ikkummenta wkoll wieħed mill-periti li propona dan il-proġett Ian Camilleri qal li hu t-tim tiegħu jiddistakkaw ruħhom kompletament mill-artiklu ta' Kristina Ketkuti hekk kif spjega li qatt ma kienu konsultati dwaru. Qal li dan il-proġett m'għandux jintuża l-skopijiet partiġjani fil-waqt li sostna li jinsab sodisfatt li l-istudji dwar dan il-proġett għaddejjin ġmielhom. Il-perit li Kristina Ketkuti kwotat qalilha li l-artiklu tagħha huwa raġuni prinċipali għal mbagħad ċertu proġetti jispiċċaw ma jsirux. Qal li huwa kuntent li l-istudji bdew għaddejjin biex dan il-proġett isir.